لا دا للكوميتات بارلمنتاري għal-konsiderazzjonijiet tal-liġijiet approva l-liġi ġdida dwar il-medja u l-malafama, il-Ministru għal-Ġustizzja Owen Bonnici sostna li l-emenda tal-Oppożizzjoni dwar passi legali li jistgħu jittieħdu kontra ġurnalisti Maltin fiqrati barranin magħrufa bħala slep tikser il-liġijiet Ewropej. F'konferenza tal-aħbarijiet fil-Parlament, il-Ministru għall-Ġustizzja preżenta erba' parrier indipendenti li l-kol sostnew li dak li qed tipproponi l-Oppożizzjoni ma tistax issir skont ir-regoli Ewropej. Spjega li l-Gvern ma qabadx xorema l-proposti tal-Oppożizzjoni u ħa parrieri legali minn kumpaniji lokali u internazzjonali fejn kollha qablu li din l-emenda mi se tibdel xejn minn dak li hemm bħalissa. Il-Ministru Bonnici qal li l-liġi ġdida li fija 18 il-bidla se saħħaħ il-pożizzjoni tal-ġurnalisti f'pajjiżna waqt li saħħilhom iktar id-drittijiet tagħhom. Spjega kif din hija liġi progressiva u miftuħa li se tkun qed tagħti aktar drittijiet ġurnalistiċi ġodda. Sostna kif dan huwa avvanz kbir fuq dak li għal snin twal kien tħallas statiku. Il-Ministru Bonnici spjega kif sa mill-ewwel snin tiegħu dan il-Gvern ħadem qatih dwar is-suġġett tal-libertà tal-espressjoni, semma wkoll ir-riforma li kienet saret fil-liġi taċ-ċensura. Dan se jkun it-tieni pass għall-iktar libertà tal-espressjoni ġurnalistika li tfisser demokrazija iktar b'saħħitha, tfisser rule of law iktar b'saħħitha għaliex il-libertà tal-espressjoni qegħdin nipproteġuha u ntejbuha bil-fatti. Fost il-bidliet ewlenin it-tneħħija tal-libel kriminali li issa se jsir parti mill-istorja legali ta' pajjiżna. Kull libell kriminali pendenti li bħalissa jinsab quddiem il-qrati se jispiċċa la darba ta' din liġi mill-Parlament. It-tneħħija tal-libell kriminali u allura kull kawża tal-libell pendenti se taqa' hekk kif tidħol fisseħ din il-liġi u kif ukoll it-tneħħija ta' ħafna reati kriminali li kellhom lan illi jillimitaw il-libertà tal-espressjoni. Il-Ministru Bonnici ħabbar ukoll li b'dawn il-bidliet mhux se jkun possibbli li jinfetħu iktar mill-libell wieħed fuq stejjer li jxxiebħu. Intant fistqarrija l-Partit Laburista nnota kif min kell l-Oppożizzjoni ma ġabet u ma ppubblikat ebda parir legali dwar l-isleb, l-Ewroparlamentari Nazzjonalista David Casa kompla bl-attakki kontra Malta mal-Kummissjoni Ewropea. Qal li bl-istqarrija tiegħu Casa konferma l-opinjoni li għandu l-gvern mill-esperti legali l-pajjiż waħdu diffiċli jaġixxi sakemm ma jkunx hemm pożizzjoni komuni Ewropea.